Il-Kumitat Ornis tlaqat li ta' wara nofsinhar biex jiddiskuti d-deroga li ftiem il-Gvern Malti mal-Unjoni Ewropea dwar il-kaċċa fir-rebbija. B'din id-deroga il-kaċċa fir-rebbija ser tkun qed tiddependi fuq il-kwota tal-kaċċa fil-ħarifa. BirdLife Malta bojkottjat il-laqa tal-Kumitat Ornis għaliex qalet li l-Kumitat qed iservi ta' paraventu għall-Gvern. Jidher li lan tal-laqa tal-Ornis illum huwa biss biex jiddiskuti dak li diġà għamel fatt tal-Gvern. La darba diġa saret fatta minaj mal-ornas ġi konsultat. Ma narawx li jemżon għalla u għalek aħna maħni se nipparteġibaw. Bid-deroga li jinnegozja l-gvern kull kaċċatur se jkun jista' jaqbad gamima u summina waħda. F'każ li tinqabes il-kwota allokata l-istaġun tal-ħarifa, id-deroga l-kaċċa fir-rebbija ma tibqax tapplika. Il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti qalet li tinsab iddiżappuntata. Li hemm f'opinjoni tagħna li huwa mhux sew huma ċifri li nistgħu nagħmlu. Però dik xi ħaġa li nistgħu naħdmu fuqha u għalissa l-importanti li nfetaħ l-istaġun. Dan is-suġġeġ diskuss fil-Parlament it-tnejn filgħaxija. Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li l-kwota ta' kaċċa assummin trid tinqasam madwar 16,000 kaċċatur irreġistrat. 16,000 kaċċatur jekk nieħdu din il-kwota li qiegħda tissemma x'effettivament qed nitkellmu bħala kwota qed ngħidu li bejn ir-rebbija u bejn il-ħarifa jistgħu jisparaw jistgħu jaqbdu summiena u gamima kull wieħed. Lorenz Gonzi wissa lill-kaċċaturi li jekk ma jżommux mal-kwoti jistgħu jinsew għal kollox il-kaċċa fir-rebbija.